Il-ġlieda għaddiet il-ħajja komplet. Din hija t-tema wara t-tnedija tal-konsultazzjoni pubblika biex jingħata dritt li jintesa l-passat mediku għal dawk li jfiequ mill-kanċer. Xprunata mill-membru parlamentari Amanda Spiteri Grek, din l-inizjattiva tara li l-persuni li jfiequ mill-kanċer ma jibqgħux jiġu diskriminati tul ħajjithom minħabba dak li għaddew minnu. Meta jgħaddi dan iż-żmien preskrittiv, dan iż-żmien ta' preskrizzjoni, m'għandhomx għalfejn meta jmorru jieħdu self mill-bank pereżempju, jgħidu illi kellhom kanċer. Għalfejn? Għaliex qegħdin naraw li diversi huma dawk in-nies li meta jmorru jieħdu self qed ikollhom problemi. L-inizjattiva se tara żewġ perjodi ta' preskrizzjoni, 10 snin għall adulti l fuq minn 21 sena u 5 snin għal dawk li nataw dijanjosi jew ġew trattati qabel l-età ta' 21 sena. Dan ma jfissirx li se jitħassru r-rekords mediċi fl-isptar. Il-proposta tinkludi wkoll it-twaqqif ta' bord speċjali ta' reviżjoni magħmul minn tabib u avukat. Dan blan li jistabilixxu meta mitlub l-aħħar data ta' trattament u jiżgura applikazzjoni ġusta tal-liġi. Dr. Spiteri Grek qalet li liġi simili diġà jfisseħ f'pajjiżi Ewropej oħra bħal Belġju, Franza u Spanja. Matul it-tnedija tkellmet Corinne Paċ li minkejja li fieqet mill-kanċer kważi 20 sen ilu għata tbati il-konsegwenzi sissa. Biex nieħu self mill-bank kelli bżonn polza tal-assigurazzjoni tal-ħajja. U meta mort għand kumpanija tal-assigurazzjoni biex nieħu din il-polza, għal-bidu kwotaw li premium normali skont l-età tiegħi, però mbagħad meta talbuni l-istorja medika u għattilhom li kelli kanċer, żiduli dan il-premium b'50%. Jiena u ħafna bħali nħossu li dan huwa inġust għaliex illum il-ġurnata aħna b'saħħitna din hija parti mill-passat tagħna. Preżenti għat-tnedija diversi stakeholders fosthom professjonisti, persuni li rebħu l-ġlida kontra l-kanċer, rappreżentanti ta' kumpaniji tal-assigurazzjoni, membri parlamentari, inkluż tal-oppożizzjoni li qablu mal-inizjattiva u rappreżentanti ta' min jaħaddem. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li din hija konversazzjoni importanti għall-iżvilupp soċjo-legali Malti li se tagħti d-dinjità u l-ġustizzja għal persuni li fiequ mill-kanċer. Minħa tagħha Dr. Lydia Bela qalet li din mhix proposta ta' liġi imma punt ta' prinċipju għax rina li l-ebda individwu m'għandu jibqa' timbrat għal ħajtu kollha.